B'investiment ta' 100,000 euro, 9 soċjetajiet mużikali se jibbenefikaw minn fondi maħruġin mill-Ministeru responsabbli mill-volontarjat taħt l-iskema Soċjetajiet Mużikali Aktar Inklusivi. L-an prinċipali tal-iskema huwa li tissaħħaħ l-inklużjoni u jitwettqu proġetti li fost oħrajn itejbu l-aċċessibilità kif ukoll iżidu l-parteċipazzjoni ta' persuni b'diżabilità. Waqt iċ-ċeremonja tal-loti tal-ittri ta' impenn lid-9 soċjetajiet mużikali, il-Ministru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u d-Drittijiet tal-Konsumatur, Giulia Farrugia Portelli, qalet li din l-iskema qed tgħin biex il-soċjetajiet mużikali fl-ibliet u fl-irħula ta' pajjiżna jinvestu biex persuni b'diżabilità ikollhom aċċess għall-kultura u l-arti. Tkellimna ma' żewġ membri li bbenefikaw minn din l-iskema li tnejn li huma se jinvestu f'sistemi diġitali biex ikunu jistgħu ixandru l-attivitajiet tagħhom. Permezz ta' dan il-fondi l-Għaqda Mużikali San Giuseppe ta' Ħalaxa sejra tinvesti f'infrastruttura sabiex tixji apparat diġitali biex l-attivitajiet kollha organizzati minn soċjetà ikunu jistgħu jiġu trasmessi fuq pjattaformi diġitali vari. Bħala soċjetà mużikali Lord Trendi b'dawn il-fondi aħna se nkunu nistgħu nixtru apparat live streaming biex inkunu nistgħu nwasslu l-attivitajiet li nagħmlu lil dawk li qegħdin fid-dar tagħhom, kemm li huma qegħdin Malta kif ukoll dawk li huma barra minn Malta.